L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ninvestu fl-edukazzjoni ta' wliedna f'kull fażi u b'kull mod fosthom b'ambjent isbaħ fejn it-tfal tagħna jirċievu l-aqwa tagħlim bodda aħjar. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru Robert Abela meta żar l-iskola primarja ġdida fir-Rabat Għawdex fejn ra x-xogħol li għaddej favur skola isbaħ li tibda tilqa' fiha 650 tifel u tifla f'26 klassi. Il-Prim Ministru sostna l-investiment f'edukazzjoni edukattiva moderna u importanti biex inkomplu nimbuttaw favur il-kreattività ta' wliedna li għandhom aspirazzjonijiet li jsawru il-futur ta' pajjiżna. Ma' tmexxija tal-iskola u l-Fondazzjoni għall-Iskel Tagħda, il-Prim Ministru tkellem anke dwar tagħlim suġġetti speċifiċi li jkomplu jagħmlu il-vjaġġ edukattiv tal-istudenti wieħed interessanti. Fil-fatt biex xogħol li għaddej l-iskola se jkollha klassijiet għat-tagħlim tax-xjenza, tat-teknoloġija, oħrajn mamra apposta għat-tagħlim tal-informatika u tal-arti. Filwaqt li 3000 metru kwadru ta' art se jkunu iddedikati għall-isport u rekreazzjoni ta' tfal. Fih dan il-binja tal-iskola imbenaw kol ċentru ta' interpretazzjoni arkeoloġika biex ikunu preservati il-fdalijiet arkeoloġiċi li nstabu f'din iż-żona. L-investiment f'qasam tant importanti bħal maqul edukazzjoni u wkoll parti mis-sosten soċjali li bqa' jagħmel dan il-gvern biex kull tifel u tifla f'pajjiżna, irrispettivament minn fejn ġejjin, jaslu biex iwettqu x-xewqat u l-ħolm tagħhom, saħaq Dr. Abela u wkoll japprezza l-ħidma sfiqa tal-edukaturi. Bħala parti minn dan il-proġett qed isir ukoll tkabbir u l-modernizzar tal-iskola medja fl-istess kampus edukattiv. Hawnhekk il-Prim Ministru iltaqa' ma' ħut mill-istudenti li kienu għaddejjin bil-lezzjonijiet tagħhom fejn anke segwa lezzjoni ta' xjenza fil-laboratorju tal-iskola. Il-proġett kollu qed isir b'investiment ta' madwar 18 miljun euro u malli jitlesta il-kampus edukattiv tar-Rabat Għawdex se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu hekk kif se jkun qed jinkludi childcare center, kindergarten, skola primarja, skola medja, senior school kif ukoll is-sixth form hub. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Robert Abela waqt din iż-żjara kien hemm il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima.